Fisem il-Partit Nazzjonalista jien se nkompli naħdem fis-settur tal-isport. Kien dan kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'laqgħa maċ-ċiklisti tal-Life Cycle Challenge filwaqt li awgura kull suċċess fl-edizzjoni ta' din is-sena. Adrian Delija faħħar il-fatt li din l-isfida qed issir mhux biss għalihom infushom iżda wkoll biħsieb li jgħinu persuni li jinsabu għaddejjin minn żmien diffiċli. Il-Fondazzjoni Life Cycle ilha għal dawn l-aħħar 21 sena tagħmel xogħol siewi mal-pazjenti b'mart tal-kliewi kif ukoll tagħti appoġġ lill-familji tagħhom. Dan filwaqt li kompli tkabbar l-għarfien dwar id-donazzjonijiet u trapjanti tal-organi f'pajjiżna. Bħalissa 27 ċiklist jinsab għaddej bl-aħħar preparamenti għal din l-isfida li se tibda 2 ta' Settembru u se tieħu 10 ijiem. Din l-isfida se tieħu rotta ta' kważi 2000 km se tibda mill-Vjetnam lejn Laos u finalment jispiċċaw l-Kambodja. Il-fundatur tal-Fondazzjoni Alan Curry wera l-apprezzament tal-appoġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista filwaqt li qal li dan se jkompli jsaħħaħ l-ispirtu u d-determinazzjoni tagħhom. Preżenti kien hemm kemm atleti li din l-ewwel sena tagħhom li daħlu għal din l-isfida, iżda wkoll oħrajn li ilhom is-snin jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kelliem tal-oppożizzjoni dwar l-isport Ryan Carlos u ħeġġeġ biex iktar nies jieħdu l-eżempju ta' dawn iċ-ċiklisti li qed jiġbru fondi għal Annobli.